Spazju miftuħ ta' aktar minn 1500 metru kwadru fiż-żona residenzjali fil-Mosta magħrufa bħala ta' Imlit se jgħaddi formalment għand il-Kunsill Lokali tal-istess lokalità biex ikun responsabbli minnu. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Artijiet Stefan Zrinzo Azzopardi waqt żjara fuq il-post li matula ġie firmat il-ftehim ta' devoluzzjoni bejn l-entitajiet. Permezz ta' dan il-Kunsill se jibbenefika mill-iskema li ma jħallas aktar minn 500 euro fis-sena f'kera għal proprjetà li kiseb mingħand il-Gvern. Il-Ministru wera s-sodisfazzjon tiegħu għal dan il-ftehim. Dan il-ftehim huwa l-bidu ta' inizjattiva importanti ħafna li permezz tagħha se jkunu qegħdin igawdu ir-residenti f'din iż-żona kif ukoll dan il-lokal. Preżenti kien hemm id-Direttur Ġenerali għad-Diviżjoni tal-Gvern Lokali Emil Vassallo, l-Uffiċjal Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet Robert Vella u s-Sindku tal-Mosta Joseph Gatt.